Inselmulkom, ma stax ngħid. Mis-Silent City għaliex illum it-triq tagħna ħammorru nżuru li xi ħadd li proprjament joqgħod fit-triq Ingwanes. Eżatt, għax Fader John Avellino għalina li u xtaq il-jum il-imtina għalhekk il-personalità ta' din il-ġimgħa u xi ħadd propju minn triq Ingwanes fl-Imdina. Tlaqna. Araħ li beża l-okkażjoni, kif? Tajjeb, grazzi, lej tajjeb. U sinjuri, il-personalità tal-lum huwa Antonio Bartolo. Illi huwa minn triq Ingwanes u xek. Ġol-Imdina. Ġol-Imdina importanti. X'tajdinnek fuq di triq? X'għandha interessanti triq? Dan huwa t-tielet isem tat-triq. L-ewwel isem kien ħalet imwieled fi żmien l-Arab għax il-bib tal-Imdina hemm isfel kien mhux hemm fuq. Mbagħad semmew strada lunga xi hija l-itwal triq tal-Imdina li tibda mill-Prazza tal-Griegi sal-pjazza tal-Kunsill in-naħa l-oħra tal-Belt. Mbagħad bħala tifkira tal-ewwel familja nobbli li ġiet f'Malta li huma ta' disel Spanjol huma l-familja Ingwanes li għandhom il-palazz hawnhekk fil-bidu tat-triq. Għalhekk semmew għalihom mbagħad. Imma xi tfisser għalik di triq? Għalija tfisser ħafna x'hawnhekk trabbejna aħna twilidna aħna u xina ċertu żmien. U kemm bħala familja kemm kontu il-konflitt? Kemm il-kom fl-Imdina? Minn dejjem, missieri minn dejjem hawn, dawk razza minn hawn, familja minn hawnhekk għax iċċekkjajt naqra fir-reġistri tal-katedrali iktar għax hemm iktar informazzjonijiet tal-qedem, qed tifhem. U trabba hawnhekk ukoll u iżżewweġ u baqgħu hawnhekk. U hawnhekk kienu joqogħdu huma, hemmhekk kienu joqogħdu ħutu, ġiex ħutu f'dik id-dar hemmhekk. U n-nies hawnhekk kollha kienu mimlijin dawn id-djar, issa llum ma baqax ħafna joqogħdu hawnhekk u nbidlu xi oħrajn. Insomma, ma dejjem baqa' di-triq bħala. Antonio, minn di triq għat-triq li jmiss. Il-fuq immorru. Rajnik bil-kostum, u narawk insomma, għaliex? Għax il-kostum, dan huwa kostum medjevali. Ekku, l-Imdina, il-glorja tagħha kienet dak il-perjodu medjevali. U inti tilbes daw li jagħmlu l-rappreżentazzjoni. Wieħed minnhom jiena huwa dan li nagħmlu aħna qiegħed ma' kumpanija jisimha San Michele u flimkien oħrajn nipparteċipaw fil-Festival tal-Imdina, il-Festival Medjevali. Issa, gurzita ta' Sander ħansasik, kif tagħmlu x-shopping intom tal-Imdina? Shopping. Qabel kellna ħanut tal-grocer konna nirranġaw l-affarijiet. U trakk jiġibeħ il-ħaxix imma l-biċċa kbira mmorru barra nixtru rabat. Jidħol fil-pjazza biss, Nawlen fuq l-idej? Fuq l-idej biex hekk. Fuq l-idej. Fil-fatt jiena l-wieħed li qtajt il-plastik hawnhekk għax ma nissapportix, jiena għandi l-ilma għandu toma ħażina, plastik ma nissapportix. Jiena d-dar m'għandi xejn plastik, li f'ċeramika u ħġiġ. U għamilt l-reverse osmosis u qed nixrob iktar sewa u li kellu l-affut. U tara, araw daċi, tista' tgħidilna kemm għandek żmien? 70 għandi. Tajt bil-reverse osmosis, tajt. L-Imdina dejx iktar. Kollox importanti li kell kif tikol u x'tixrob, ma npejjibx jiena, alkohol ma jidħolx ġo ġismi, jiġifieri healthy. Antonio, ġibna issa fej bib l-Imdina li mhux l-oriġinali skoprejtu xek. U fej il-Palazz ta' Vilena, għaliex ġibna? Ġibna hawnhekk għax inti l-ewwel ħaġa li ma tix tiltaqa' huwa il-bib tal-Imdina. Dak il-ġmiel ta' monument sabiħ arkitettoniku b'dawk l-erba' parafernalia biż-żewġ iljuni. Parafernali? Ijwa, dawk grupp ta' strumenti tal-gwerra. Tifhem dak hija parafernali, li aħna Malta għandna biss 6 dawk it-tnej tal-bidu tal-pont u 4 qegħdin fuq il-palazz fejn kien il-palazz tal-Kaptano della Verga fejn kien il-gvern ta' dak iż-żmien medjevali. Dak huma prezzjużi ħafna xi ħana u Spanja għandna biss minnhom dawk. Tifhem? U l-palazz Vilena dana sabiħ immen l-arkitettura tiegħu hija sabiħa u kif ilu mqassam. Qabel xejn dak il-palazz amministrattiv u n-naħa l-oħra kien il-palazz tal-ġustizzja. Għax il-kavallieri ħallewilna l-ġustizzja hawnhekk, ħallewilhom li jmexxu l-ġustizzja, ħabba n-noblex kellhom ħafna artijiet tal-annimali, eċċetera. Ħafna il-problemi kien jisolvuhom huma lokalment. Jisom lokalità. Iva. U
sabiħa l-bitħa, għax il-bitħa hija forma ta' teatru. Fil-fatt hawnhekk fis-sajf kienu jsiru ħafna kunċerti, teatri, eċetera. Għax waqt ir-restawr instabu ħafna toqob hemm fuq fejn kienu jdaħlu t-torċi l-bnadar biex iżejnu u jagħtu d-dawl. Inkomplu. U kultant tara xi karozzin ukoll. Pjazza San Pawl fejn hawn il-katedral. Xejn tfisser għalik il-katedral? Katedral għalija jfisser ħafna x'hawnhekk jiena u l-familja tiegħi kollha u ħafna oħrajn tammidna u għandi kollha qegħdin mitfunin hawnhekk. Barra minn hekk il-katedral hija l-iktar binja imponenti li hawn fl-Imdina, l-iktar waħda għolja u imponenti, sija min-naħa ta' ġewwa kif ukoll min-naħa ta' barra. Għax meta gafa għamel il-proġett peress li hawnhekk kien taw id-djar, għallhom xi darba hawnhekk qed tiġi pjazza miftuħa, allura ħa nagħmel faċċata imponenti. U min-naħa l-oħra biex ikun jidher minn Malta kollha. Ħalli meta l-Maltini ħarsu lej il-katedral jiftakru il-fidi tagħhom ġabilna l-Apostlu San Pawl. Issa ġibtna fuq is-sur, ma ġibna nagħmel kont mur tiġi tirnamra inti hawn x'għamel. Hawnhekk kienet il-post ta' rekreazzjoni tagħna tan-nies tal-Imdina fis-sajf, speċjalment. Konna nġu hawnhekk fil-għaxija, speċjalment f'din il-biċċa hawnhekk fra noqogħdu nitkellmu, napprezzaw, qabel ma kienx jidher dawl konna noqogħdu niċċajtaw qed nara dawl x'imkien illum kull imkien jidheraw il-qawra, buġibba, tifhem. Qabel ma kien jidher xejn dawl. Dak ma kien hemm xejn, ġaqas dawl ma kien jidher xejn. Dik kienet l-imtarfa hemmhekk fejn kien hemm l-isptar navali u l-loġiks tas-soldati jekk u dana, il-wied sabiħ ħafna hawnhekk, bat il-Mosta, il-Naxxar, il-Gargur u jidher Kwarta Malta hawnhekk għandek il-Belt Valletta, tliet tibliet sa s-Siġġiewi aw sal-airport jidher hekk fil-għaxija tara. Jidher ix-xefaq tal-Baw, ħaġa importanti x'jidher hawn sqallija. Anka x'inti tħossok daqsxejn sqalli minn ġewwa mill-ftit minn. Isma' Antonio, grazzi tad-dawra li dawwartna, tajjeb. U ma nieqfux. Però bħalma milna li ta' qablek, li kieku ma kellex tkun mill-Imdina. Imma kellek tażel belt jew raħal ieħor f'Malta u Għawdex. Li ma tażel? Kont immur post tal-Kwiet li huwa ħaddingli. Mela, il-personalità li jmiss ħadkun minn ħaddingli. Bħalma kont inti mill-Imdina. Eżatt, grazzi.